Minn ġewwa l-Allianz Stadium ta' Turin, Juventus wieħed, Roma wieħed. Personalment diżappuntat bir-riżultat, diżappuntat fid-dawl li dan huwa t-tieni draw konsekutiv, jiġifieri mill-ewwel tliet logħbiet ta' dan il-kampjonat diġà ntilfu 4 punti, forsi tgħid li draw llum seta' kien passabbli, jiena draw llum speċjalment wara l-ewwel taqsima li kienet fl-opinjoni tiegħi viċin ħafna il-logħb li xtaq jilgħab Allegri meta rajna ħafna passes għal ġol flanks u mbagħad crosses għal fuq Dusan Vlahovic. Nemmen li l-Juventus għandhom jirriflettu għadha u sew għal fatt li ċansijiet inħolqu biss però ma konkretizzawx. U l-liġi tal-logħba tgħidlek illi l-logħba tintreba u tintilef skont l-ammont ta' goals li inti tiskurja fl-logħba. Ħanitkellem b'mod sempliċi kif tkellem Allegri wara l-aħħar logħba li qal il-futbol jintlab b'mod sempliċi billi l-ballun jitqassam lill-plejers li jkun l-istess gem. Nixtieq nkun naf illum x'se jgħid fit-tieni taqsima speċjalment l-ewwel 20 minuta tat-tieni taqsima meta l-Roma bidlu l-formazzjoni, il-Juventus deru għadu lura. U l-gol ta' Roma kien jidher li ġej. Tgħidli ma tantx kienu perikolużi, ngħidlek veru. Hemm għadu punt li rridu minn din il-logħba. X'kieku għadu 3 punti kien ikun il-massimu, biss però mill-ġdid qed nikkummenta logħba oħra fl-opinjoni tiegħi b'diżappunt. U dana tgħidli l-logħba tal-lum ma tirriflettix l-andament minn se jirbaħ jitli fil-kampjonat mid-darba u elf. Imma il-punti mitlufa issa ħanħossuhom meta jibda l-kampjonat veru wara Jannar. Wara Jannar ġejja ġirja twila sa l-ewwel ġimgħa ta' Ġunju u għalhekk huwa importanti li kemm jista' jkun jinkisbu punti issa. Issa jkun hawn min jgħidli għax hemm Di Maria, għax hemm Pogba, għax hemm Chiesa barra, veru mid-darba u elf. Biss ma tistax tagħmel punti hekk, speċjalment meta tkun nerġa' nirrepeti fl-ewwel taqsima daqstant tajb imma ma talaqx l-okkażjoni. Fil-lum beda l-ewwel logħba tal-istaġun il-goler Pollak Szczesny li ma kellux xi tbatija ta' barra minn hawn, fit-tort ma kellux gowl, iżjed naħseb li kienet l-għaxkezza min-naħa tad-difiża. Difiża speċjalment Bremer laqatni stil bir-rispett kollu lejn De Sciglio għall-Italjan jgħaddi, ma nafx kif ħan affrontaw ċertu logħbiet meta niġu għaċ-Champions League. Dan ilu l-esperjenza tiegħu għenetu. F'nofs il-ground kien għalija il-valur aġġunt tal-Juventus kien għalija dal-plejer ħajkollu futur kbir jekk jibqa' jaħdem saqajh mal-art u rasu fuq onqu Miretti għandu futur kbir qudiemu kemm mat-tim Juventin u anke mat-tim nazzjonali Taljan. Locatelli minkejja li miġġiet għal karta safra llum ma kienx ħażin veru kellu dak il-gowl li ġie mħassar bil-VAR mill-handsball jew li ġġudikaw intom. Jiena naħseb li ħabat ma' jdejh imma allura għamel sew li safru ħalli ħadd ma jgħid li l-VAR qed taħdem favur il-Juventus jew ir-referees kienu favur il-Juventus jew l-Juventus huma ħallilin għax issa drajnija jiġifieri wkoll din biċċa xogħol. Anzi qed nistenna l-kummenti li xi wieħed wara xi video minnu ħanara xi ħadd jiktib għadi biċċa xogħol żgur. Quddiem Dusan Vlahovic għall-inqas skurjat il-bo huwa l-mister tiegħu. Biss rajna go minn punizzjoni
Kien go għala Del Piero għala Pirlo jgħidu li trid brillanti. Quadrado ħadem ħafna, Vlahovic ħadem imma sfortunatament dik il-naħa tax-xeluk sab ħafna Murato, ġifieri imblukkaw tajjeb ħafna x'ħaġet li l-kelma bit-Taljan. Ta' min jirrimarka fit-tieni taqsima li daħħal ir-Rovella, jien għadni ma nistax nifhem għalfejn ir-Rovella ħejġi misluf lil Monza, għax jiena nemmen bl-entużjażmu u l-kwalitajiet tiegħu għal-Juventus huwa bżonn iktar minn ċertu plejers li nsejħilhom kadavri, bir-rispett lejn il-kadavri, bħal huma Rabiot, jiġifieri ngħidilkom il-verità Zakkarija ma laqatni daqstant. Fuq Milik veru huwa plejer li forsi mhux Ronaldo jew Messi jew kif nafu ħana l-Juventini Trezeguet, imma nemmen li jekk ma jkollux injuries huwa plejer li se jaqdina u llum der li minkejja li kull milu hemm jumejn ipprova jaddatta għas-sistema. Permettu li ngħaddi naqra kelma fuq il-Grandi X, ma ħsibx li kellu xi logħba ta' barra minn hawn, tgħidu li veru l-assist tal-gowl ġie minn saqajh, biss ma ħsibx li l-Juventus jinxolta nibqa' nsostni li l-Juventus għamlu deċiżjoni tajba. Issa nistennew il-logħba ta' Ma Spezia, jalla Ma Spezia ġodarna nirritornaw għar-rebħ. Sa dan it-tant nirringrazzjakom ħafna tal-li tieħdu paċenzja bija u seguni wara kull logħba, issa nistidinkom sabiex wara il-mistrieħ inħalli f'idejn tajba tal-kollega u anke ħabib tiegħi Clayton iċ-ċomba żammejt li se jkummenta l-logħba bejn Milan u Bologna. Saħħieta issa. Lejla tajba lilkom il-telespettaturi, ħansejħilkom hekk telespettaturi tal-paġna sportiva u mhux paġna, kamra sportiva xi huwa l-editur. ċajt ovvjament. U grazzi tal-li ġajtu qegħdin tisimgħuni u tarawni għal dan il-post-match reaction ta' Milan Bologna. Nej, xejn. L-ewwel nett nixtieq ngħidilkom skużawni jekk forsi m'iniex nistema' passoltu, imma għandi daqsxejn ta' influenza allura ma tax nistema' tajjeb ħafna. Barra minn hekk, jekk qed tarawni libes l-istess flok, dekka tibqgħu tarawni bih sakemm eżalta dis-sena.
U din hija raġuni li jiena skaramantiku ħafna. Jien hekk logħba rajta li jibbeż hekk, nibqa' sejjer hekk sakemm mhux ħajt sakemm nitilfu, ma sakemm ittieni moħħi tajjeb hekk. Mibqija, nirritornaw fuq il-partita. Milan Bologna, 2-0, rebħa strameritata. Ħadd ma jista' jgħid ma tiegħu. Biss Menjan ma qalax xut wieħed fil-lasta. Id-dartej li resqu l-Bologna kien cross minn ħata xelluk fejn Arnautovic ipprova dik nistgħu ngħidula flying kick li nirringrazzjaw il-Mulej ma laqtux għax kieku kien ikun il-gol ta' dro dak il-ħin. U l-bqija dak ix-xott ta' Soriano li ħabat mal-lasta u barra. Xuttijiet fil-lasta ma kellhomx. Il-banda l-oħra l-Milan mhux għax kellna xi 80 xott fil-lasta, però dominanza assoluta, possession game, xuttijiet, bellezza ta' azzjonijiet, speċjalment xal piekkietelare. Nerġa' ngħid li Maldini meta jmur fuq plejer jaf x'inhu jagħmel. Min kien jaf bieħda, jien l-ewwel qed qasnaf minnu? Imma inkredibbli, xi ġmiel tal-logħob jilgħab. Naraw l-ewwel gol tal-Milan. Ballon Scouten jattakka Ketelare li niftakru li huwa trekkwartist, sawa u mhux defensive midfielder, jattakka jgħodlu l-ballun, ikompli l-azzjoni, jaqassam il-lejaw, u lejaw mbagħad jitfalu dik il-finta l-goalkeeper, Skorupski naħa ballun ġewwa naħa l-oħra u hekk għal Milan. Mhux dik biss, kellna l-azzjoni fejn ta' ballun bellezza lil Kalulu, li mbagħad Kalulu ġie pnotizzat mill-goaler u rajna ġiru jinkazzax pretenda li assamlu Kalulu, ma da ma t-teċtort l-ewwel darba li ġie buċċ mal-goaler, dak hemm seqgħod jara li ġiru dan u x'inhu difensur. Mara l-gol. Ġiet kif ġiet l-iżbalja, kieku skurja ma konniex qed ngħidu hekk żgur. Mill-bqija dik Ketelare kellu logħba tajba ħafna. Però barra minn hekk semmejt lil Leaw. Aw xi ħadd forsi għadu jsemmi smajt ħafna kummenti illi Leaw mhuwiex l-istess tas-sena l-oħra għax għadu ma ffirmax u ħajbda jagħmel il-mutetti biex jitlaq. Gowl u assist illum. U jiena li hija MVP. Naħseb illi kien hemm ħafna li kellhom jagħmlu għadiku u jagħmlu daqsxejn ta' żipp. Barra minn hekk illum ir-riżultat kien importantissimu għaliex wara li rajna Lazio Inter u Juventus Roma baxxewna it-tnejn. Wieħed, Juventus u Roma, u l-Inter ta' wieħed telfa u vera l-Lazio tgħidli ma l-Lazio mhux xorta nemma li telfu l-Inter huma wieħed mill-iktar timijiet li jistgħu jaħdilna l-ligu. Allora l-Inter jitilfu ċaġa sabaħa żgur. Sorry ton, imma il-verità hu. Allora da riżultat paxxina ħafna. Barra minn hekk illum nixtieq insemmi anke lil Adli, pereżempju. Adli llum kienet l-ewwel logħba tiegħu mal-Milan. Pioli qal li qed jaraħ ġejf tiegħu, qed jaraħ li qed jidri iktar is-sistema tal-Milan u llum ippremjah billi fis-60 minuta daħlu miflok dik Ketelare. U kien anke ħaj skorja. Irid inaqqas daqsxejn Adli il-vizzju tas-software. Illum għala safra letteralment għal xejn. U safra llum, u safra għada tfisser sospensjoni. Jew safra issa u safra xar minuti wara u tfisser ħamra u tispiċċa tilgħab il-kumplament tal-partita bi plejer inqas. Jiġifieri Jassin moħħna iktar hemm. Mill-banda l-oħra Messias. Pioli's on fire. Ma inti tagħmel li. Għala tibqa' tilgħab il-Messias. L-ar plejer fil-ground. Kemm mal-Atalanta u rġajna llum. Kulħadd illum. Kulħadd insalva llum. M'hemmx plejer li ma nsalvax li flilu. Spas ma jagħti tajjeb. Ma nistax nifhem Pioli għalfej jibqa' jilgħab lilu. Ejwa sar hemm Marquez kemm qiegħed daqshekk lura biex ma jilgħabx hu. In-nofsija li daħal Alexi kien aħjar minnu. Fl-opinjoni tiegħi, issa fil-każ intom li qed tisimgħuni, iktbuli, u għajdu li taqblux miegħi, speċjalment minn l-partita. Barra minn hekk, xi ħaġa oħra, id-difiża. Xi plejer qed isir Kalulu. Infakkarkom illi Maldini u Massara, grazzi għal Moncada illi huwa il-Head of Scouting tal-Milan u ħsieb il-plejer speċjalment fi Franza, ġabu lil dan it-tifel minant it-tieni tim tal-Lyon. Pier, jew kif jgħidulu ġo Milanello, Pierino Kalulu,
qatt ma kien lab minuta waħda mal-ewwel tim tal-Lyon. Dan l-ewwel darba li ddebutta bħala first team player kien mal-Milan. Fl-Europa League kontra l-Sparta Prag. Meta min forsi jiftakar, konna diġà rbaħna l-grupp u Pioli ddeċieda li ibiddel lil kulħadd u jilab 11 plejer differenti. U għed minnhom kien propju Pier Kalulu li kien lab fuq il-lemin. Għax meta inxtara biex ikun difensur mal-linja fuq il-lemin. U issa spiċċa ċentrali u ħapos Simon Kjere. Issa, hekk se jibqa' la jirritorna Kjere 100%, ma nafx però hekk nimmaġina. M'għandi xejn kontra Kjere, anzi l-Kjere nħobbu ħafna, huwa difensur tajjeb immens, però Kalulu ma tistax taqalgħu. Għandna ngħiduli intom hekk taqblux miegħi fil-każ iktbu, kummentaw li għajduli taqblux miegħi u li għandkom dritt ma taqblux, għandkom dritt tgħiduli li forsi dak li qed ngħid jien ma taqblux miegħu. Għarda kif naħsibha jien. Għalkemm għandna ħafna lob. Biex issa ġejja wkoll il-UEFA Champions League li darba grazzi għal FIFA deċidiet tagħmel tazza tad-dinja f'Novembru, iċ-Champions League kollha stok id-dum sa Deċembru sa d-dum sa Novembru. Mhux hekk. U l-inġeris tal-plejers ma żomma. Ħallija. Ma tkellmux fuqha. Allura nkellhom Pioli daħħal ċertu plejers li żgur mhumiex se jkunu mat-titolari għalmenu ħajibdaw l-istaġun hekk bħal Ballo Ture, bħal Pobega. Għadpeċi naraw fil-ground għax daw ma plejers li ħanarawhom ftit li xi għalmenu hekk naħseb jien. Anke ħabba injuries u hekk, jekk kollox ikun l-istaġun normali, se tkun diffiċli li jilagħbu. Allura Pioli llum iddeċida li idaħħalhom ftit anke biex iserraħ lit-titolari. Nitkellmu ftit fuq Champions League fuq il-grupp. Ġejna ma' Chelsea, Salzburg u Dynamo Zagreb. Huwa grupp bir-rispett kollu abbordabbli. Huwa grupp li jekk ma ngħaddux minnu, nemmen li jkun daqsxejn ta' diżappunt qawwi. Anzi, nazzarda ngħid falliment. Is-sena l-oħra kieku għaddejna kienet tkun xi ħaġa enormi u barra minn ta' id-dinja. Però dis-sena qed nippretendi għal menu t-tieni post. Skuża ruħi. Kif ġiet il-sekwenza tal-partiti, għana ħanibdew ma' Salzburg away u mbagħad immorru nilagħbu home kontra d-Dynamo Zagreb qabel iċ-Chelsea. Għandna ċans tajjeb li nibdew b'6 punti. Jekk nilagħbu hekk u mmorru ġo Londra b'6 punti, mbagħad naraw x'jiġri meta nilagħbu kontra iċ-Chelsea sija f'Londra u sija f'San Siro. Xorta wara dawk fadal żewġ logħbiet oħra li jkunu away kontra Dynamo Zagreb u home kontra Salzburg. Opportunità kbira nġibu mill-inqas 12 punt. Naħseb għandna ċans nġibu anki iżjed, però 12 punt nippretendihom. U allura 12 punt fisser awtomatikament li inti għaddejt mill-grupp. Imma insomma, issa naraw. Bażikament mill-bqija tal-partita m'għandix naħseb iktar xi ngħid li dominanza sħiħa, nerġa' nirrepetiha, anke nofs il-ground, Ben-Nasser maestro reġa' kien jisraq il-bla li nissibu kull imkien, jiġri anke fil-kaxxa jiġri lura, f'nofs il-ground jgħin il-kulħadd. Tonali minnaħa l-oħra taħt dik il-qata li tagħna x'kien ħsib neħli weġġa' u ħsib neħli weġġa' fit-tul peress li waqa' waħdu, però kompla l-partita. Delle grazzja tal-la m'għandu xejn, ukoll kien tajjeb ħafna. Anzi, nazzarda ngħid kien aħjar milli mal-Atalanta tonali llum. Daqshekk naħseb bażikament Calabria u Teo x'nu li kont ngħid ma semmejx minn tal-formazzjoni titolari u ma' Calabria u Teo, ix-xogħol tagħhom illum kien iktar difensiv milli fuq l-offensiv. Dan għaliex il-Bologna bdew jattakkaw. Allura ovvjament bdew iżommuhom lura, però beda jiġri Pioli kien jaf se jagħmlu u allura soltu Pioli on fire wara kemm coach billi mill-ewwel bidel ċertu tattiċi ħalla lilhom lura u l-nofs il-ground ingħaqad mal-kumplament tal-attakk. Jiena daqshekk m'għandix xi ngħid iktar, waqfa qasira warajja jidħol Antonello Vela bl-analiżi tal-Gran Premju tal-Belġju, skużawni, skuża ruħi, ħanħallikom għallum niltaqgħu nhar skużawni, għall-partita li jmiss kontra Sassuolo nhar it-tlieta, niltaqgħu narakom il-lejl it-tajjeb.
Mela, jidher li għandna wkoll xi Mela, grazzi lil Clayton u lil Mark tal-li wkoll tawna il-kummenti tagħhom fuq il-logħba Juventus u Milan Bologna, u dak ukoll irranġajna ftit il-feed illi kellna tal-mikrofonu u issa nitkellmu naqra wkoll fuq il-Grand Prix tal-Belġju illi ħanejdu hekk. Ta' lezzjoni, anzi rajna lezzjoni minant iċ-champion tad-dinja Max Verstappen illi rebaħ din it-tiġrija ma qabel ma nibdew nilaboraw naqra tajjeb illi wkoll nagħtu naqra ħarsa lejn il-riżultati illi kellna minn ġewwa Spa-Francorchamps bil-lajnuna tal-grafika. Max Verstappen l-ewwel, Sergio Perez it-tieni, doppjett ta' Red Bull, Carlos Sainz jispiċċa fit-tielet post għat-tim tal-Ferrari, George Russell ir-raba', Fernando Alonso l-ħames, Charles Leclerc is-sitta, Esteban Ocon is-seba', Sebastian Vettel it-tminja, Pierre Gasly id-disa', Alexander Albon fl-10 post u t-tnejn tal-McLaren barra mill-punti din id-darba wkoll Lando Norris illi jispiċċa t-tellieqa fit-12 post u Daniel Ricciardo illi jispiċċa t-tellieqa fil-15 il-post. Mela, konna qegħdin ngħidu lezzjoni ta' lezzjoni ta' futbol, x'fajna fuq it-tema tal-futbol issa wkoll. Qed ikollna ta' diversi logħbi tul l-istaġun tal-futbol reġa' beda ma insomma. L-irrid ngħid huwa lezzjoni fuq it-trakka min-naħa ta' Max Verstappen illi llum ma ninsewx li beda mill-14 il-post minħabba diversi penalitajiet li kellu u nistgħu ngħidu hekk il-karozzi beda jaqbiżhom biex nuża terminu li juża wkoll kollega ġurnalist ieħor lokali, sikkina qed taqta' fil-butira għaliex il-mod kif beda jaqbes il-karozzi kien letteralment isu xejn u xejn, isu dieħel f'ħanut, m'għandu ebda problemi, isu mhux hu,
turija wkoll ta' superjorità illi iktar mill-Red Bull il-Max wera matul dan it-tmiem il-ġimgħa. Ma nsemmi xejn fil-provi ta' kwalifikazzjoni l-Olandiż għamel punt 6 ta' sekonda ħin aqwa minn dak li spiċċa t-tieni li kien appuntu Carlos Sainz. Voldiri ħanejdu hekk kienet wirja spettakolari min-naħa ta' Verstappen illi hekk ukoll resa eqreb dejjem tal-kampjonat, tar-rebħ tal-kampjonat. Imbagħad rajna il-superjorità tar-Red Bull tiġi konfermata bit-tieni post ta' Sergio Perez, nistgħu ngħidu li l-Mexico kellu podju verament komdu illum. It-tieni post li wkoll għenu biex jitla fit-tieni post tal-klassifika tas-sewwieqa li issa se naraw iżjed tard ukoll Carlos Sainz illi għamel li seta' ma kellux fejn jikcounterja s-superjorità tat-tim ta' Red Bull u għall-inqas irnexxielu wkoll jikseb podju biex ġabar l-unur u l-ġieħ tal-Ferrari li llum kellhom apparti li jaraw l-predestinato Charles Leclerc jispiċċa il-5 fuq it-trakka daħluh fl-aħħar leb bit-tama li jisraq l-aktar leb veloċi minn Verstappen u iżda sfortunatament tal-jom bella 5 sekondi penalità il għaliex kellu x'inċident ma' Fernando Alonso. L-aktar leb veloċità tiġrija li kif qegħdin taraw fil-grafika wkoll għamilha Max Verstappen f'ħin ta' minuta 49.354 illi mhuwiex ir-rekord fit-trakka imma xorta sewa punt għal sewa Olandiż illi kompla wkoll dejjem jersaq qrib tal-kampjonat. X'ngħidu iżjed fuq it-telliq ma kienx telliqa ħanajdu hekk. Tal-ewwel żewġ lebs ma kienx telliqa kienet naqra monotona, I mean Verstappen fuq quddiem ħarab u mbagħad once li daħal l-ewwel u issa ħanajdu hekk il-festa spiċċat hemm. Biss nixtieq nikkummenta naqa' fuq l-inċident li kellna fl-ewwel leb bejn Fernando Alonso u Sir Lewis Hamilton qabel ma nkompli nitkellem fuq is-sewwieqa l-oħra. U darba is-Sur Weech għax-xaqa għaliex fil-ferma tiegħi għamel dak illi kont nagħmel jien meta kont insuq online mal-ħbib tiegħi ta' Velocity Esports Racing li nixtieq insemmilhom il-kampjon tagħhom dal-waqt jibda wkoll. Meta kont nippruva naqbes lil sewwi aw kont nippruva nagħmel xi dive bomb u nispiċċa ninqala l-barra mit-telliqa. Illum naħseb illi s-Sur Weech għamel dive bomb kera spiċċa barra u l-ewwel irtirar tal-Ingliż matul dal-istaġun u għaldaqstant ukoll ħanejdu hekk. Ma naħsibx li l-Mercedes għandhom għalfejn ikunu kuntenti anke meta tqis li kien hemm għajta li din kienet se tkun it-trakka li ħatara lill-Champions tal-Kostrutturi ukoll jirbħu din it-tiġrija. Iżda fil-fatt is-sur baqgħu bidejhom vojta x-Sur Weech spiċċa barra u Russell spiċċa raba'. Naraw naqra t-timijiet l-oħra wkoll konna naraw ukoll il-grafika, riżultat pożittiv ieħor għat-tim tal-Alpin li issa komplew jaqtaw il-McLaren appuntu fil-battalja raba' post, Alonso riżultat tajjeb ieħor bil-5 u Esteban ukoll bis-7 post. Sebastian Vettel riżultat ieħor pożittiv bil-8 post, Pierre Gasly li beda mill-pits u spiċċa fid-9 fil-waqt illi l-aħħar punt ġabu Alexander Albon riżultat ieħor tajjeb għat-tim tal-Williams illi wkoll nistgħu ngħidu hekk kellhom riżultat ieħor tajjeb forsi vera kull ma ġabu 4 punti dal-istaġun imma għal tim bħal Williams illi sfortunatament għandu m'għandux il-finanzi illi għandu ħadd ieħor appuntu dawn huma riżultati pożittivi mit-tim ta' Jost Capito.
Niġu issa biex nitkellmu naqra fuq it-tim tal-McLaren illi llum nistgħu ngħidu hekk kellna mandrata oħra fit-tellieqa. Lando Norris spiċċa 12, Daniel Ricciardo spiċċa il-15. Daniel Ricciardo illi jidher biċ-ċar il wara li tneħħa kien iddemoralizzat ħafna, anki smajna x'intervisti l-Awstraljan der li kien iddemoralizzat, u Norris irnexxielu jirkupra minn dik il-grid penalty li kellu. Imma jekk joġobkom ma nafx jiena wasalna him minnhom bdew jgħidu fuq ir-radju plan G mela x'istrateġiji xbajt nitkellem fuq l-istrateġiji diżastrużi illi hemm fil-kamp tal-McLaren u ikolli ngħid nirringrazzja l-Alla illi l-istrateġija tal-finanzi tiegħi mhijiex fidejn l-istrateġisti tal-McLaren għax kieku naħseb li nista' niddikjara falliment b'mod bl-iktar brutali stil Stephen Zang, il-President attwali tal-Inter, ma fuq dak imbagħad nitkellmu darb'oħra. Voldieri, mill-bqija stendjamo vero pjatoso kif jgħidu Taljani, kienet tellieqa diżastruża minnhom fil-fatt fil-Muretto Box ġab in-nistana fosthom il-mexxej Zerk Brown u d-deputat mexxej Andreas Seidel u l-sħabi tal-McLaren qedtilhom naħseb li dawn it-tnejn hemm bżonn jeżżu naqra l-pedamenti għaliex ma jistax ikun li jkollna riżultati hekk. L-Alpin issa reġgħu ħarbu fil-klassifika tal-kostrutturi kif ukoll ser nurikom issa u ifimni dawn huma wirjiet illi huma inaċċettabbli għalina il-partitarji tal-McLaren illi konna nistennew ħafna ukoll matul dan l-istaġun alla faċċa tal-pataflun upgrades illi kellna fil-karozza għal din it-tellieqa li hu żgur illi nkomplu nikkonfermaw li ma qtajniex il-karozza din is-sena. Ejja issa ħarsa l-klassifika tas-sewwieqa kif inhi bħalissa Max Verstappen 284, Sergio Perez 191, Charles Leclerc 186, Carlos Sainz 171, George Russell 170, Sir Lewis Hamilton 146, Lando Norris 76, Esteban Ocon 64, Daniel Ricciardo jaqa' pożizzjoni u issa jaqa' fit-13 post jibqa' b'17, Voldieri kif qegħdin naraw hemmhekk Sergio Perez jaqbes il-Verstappen fil-klassifika tal-sewwieqa, anzi Sergio Perez jaqbes il-Charles Leclerc, skużawni, il-predestinat li kellu jiġri bil-kampjonat din is-sena imma kif qegħdin naraw iktar ma jgħaddi żmien iktar qed nikkonfermaw li d-distak qed jikber u li t-titlu mhux ħajmur lejn l-Italja imma se jieqa' fil-fruntiera ta' l-Awstrija. Jiena naħseb għandel fejn kun konfidenti li ngħid li l-kampjonat sal-Amerika, Ġappun-Amerika għandu jintrebaħ min-naħa tal-Max jekk dina il-trend tibqa' issa ma ninsewx li l-ġimgħa d-dieħla ħammur fl-Olanda minix qed nara rebbieħ ieħor għajr Max Verstappen hemmhekk u mbagħad jekk il-Red Bull jaqtaw il-karozza jistgħu jagħtu daqqa mortali lil Ferrari fit-trakka ta' darhom ġewwa Monza. Klassifika tal-kostrutturi u mbagħad naraw ukoll illi il-vantaġġ kompla jikber, ir-Red Bull għandhom 475 punt, iktar u possibbli li dal-kampjonat jintrebaħ fil-Ġappun fit-trakka tal-Honda ukoll. Għandek il-Ferrari b 357, Mercedes 316 u jien ma neskludix illi il-Mercedes sejtuhom x'jaħsbu għat-tieni post l-suppost Champions tad-dinja ta' dis-sena, Alpine 115, McLaren 95, Alfa Romeo 51. Il-Franċiżi komplew jaħarbu jiġifieri u ovvjament naħseb illi on merit il għaliex ovvjament l-Alpin fit-trakka qegħdin juru li huma aħjar. Qed nitkellmu fuq l-Alpin u l-McLaren
għada wkoll ser ikun hemm is-seduta fit-Tribunal tal-Kuntratti fejn ħanaru naqas saga Oscar Piastri kif ser tispiċċa għalkemm jiena minix qed neskludi xi ftit aħbarijiet mis-suq ta' trasferimenti illi Oscar Piastri jiffirma mal-McLaren, issemma Pierre Gasly għat-tim tal-Alpin f'dak il-każ u jien nibqa' nsostni kif qed ukoll fil-programm tal-ġimgħa li għaddiet illi Daniel Ricciardo jiffirma mal-Haas, jiena kandi frasi. Issa, il-ġimgħa d-dieħla jkollna il-Grand Prix tal-Olanda kif qed ngħidu f'Zandvoort naraw se jiġri imma jien fil-ferma tiegħi naħseb illi ir-rebbieħ mhux se jkun ħadd ħlief Max Verstappen li żgur ser jiddeludi il-partitarji tiegħu ġewwa pajjiżu. Mela, l-ewwel programm ta' Mixzone jieqaf hawnhekk, nispera li ħadtu pjaċir tarawh, da se jkollna diversi programmi matul l-istaġun fejn fihom issa se jkollna l-analiżi tal-logħbi ta' Inter Milan u Juventus. Dan il-programm jekk forsi qed tarawh minn issa minn u ftit ieħor se jkun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube. Għaldaqstant idħlu hemm, għafsu like għal-videos, subscribe fuq il-paġna tagħna ta' YouTube biex hemmhekk ukoll inkomplu nkabru il-komunità tagħna hemmhekk bħalma wkoll il-komunità tagħna qed tikber fuq Facebook. L-appuntament tagħna magħkom issa ser ikun għal nhar it-tlieta bi programm ieħor it-tieni wieħed mis-sensiela Mixzone fejn din id-darba l-ewwel ħajkollna lil Clayton Zammit iċ-ċomba illi ħajtkellem fuq il-logħba Sassuolo Milan u mbagħad terġgħu taraw lili għal reazzjoni tal-logħba bejn Inter u Cremonese u nisperaw illi f'dak il-lat l-Inter ikollna naqra aħbarijiet tajbin għaliex l-affarijiet huma qed jiġu tajbin xejn. Il-komplement tal-ħadd it-tajjeb lil kulħadd u niltaqgħu nhar it-tlieta għat-tieni programm bis-sensiela Mixzone. Ħudu ħsieb.